Biex taqdi l-funzjonijiet tagħha l-kumpanija Malta Post tagħmel użu minn 150 vettura elettrika madwar Malta u Għawdex. Dan bħala parti mill-proġett One Delivery, inizjattiva li naqset il-konsum tal-fuel u l-carbon footprint. Il-vetturi ħadu post ħafna mill-vetturi tradizzjonali fosthom 40 motur. L-ewwel nies għażilna karozza li qed naraw hekk li hija elettrika u ħadna dan il-pass bil-qudiem huwa investiment li laħħaq ma' 3 miljuni u nofs u spredjajni fuq numru ta' snin. Investejna f'dat tip ta' karozzi li tajjeb li ngħidu dal-karozzi huma apposta infaslin għal postiera. Il-postier illum il-ġurnata għandu saqa fuq rasu ma jġorx kif kien iġor qabel, għandu kollox miegħu u iktar sekur. Dafa qal li l-posta tradizzjonali dejjem qiegħda tonqos fil-waqt li tqassim tal-pakketti ta' kull daqs kuljum saret in-norma. 7 snin ilu aħna konna nqasmu li teknikament immorru 3 darbit wara kull dar. Kenna l-postier li jmur jew bil-mutur jew bil-mixi. Umbat kanna l-vannijiet għal-pakketti daqqa fil-ħodu u daqqa wara nofsinhar. Illum għandek ħafna pakketti lu trid il-kobor. Fil-fatt aħna minn daw il-karozzi għandna 3 tipi, sizes differenti u skont l-area, skont kemm tagħmel xogħol, wieħed jaġġusta il-kobor tal-karozza wkoll. L-integrazzjoni ta' vetturi elettriċi waslu għal tnaqqis annwali ta' kważi 77 tunnellata fl-emissjonijiet ta' diossidu tal-karbonju.